Issa dal-fanatizmu kollu, soqqat maraw ballu. Għax ġlida barra. Dak jonqos mela. Waj ma daw l-erba turisti li għanna kolla ħandgerxu għan bl-istorbju li għanna, jifa xaħat jħassa ma jwaqqafu għam xan bada s-sanamlu għajt, s-sanamlu. Saqsi li zawġek. Zawġek insomma. Zawġek għabli l-perċima s-għat jaqbesu jgħolu għan barra. Għammur għalli. Flavia, għallek mill-irqaq pal-issajja barra ħamurru naqbżu fil-briju. Għal-briju ma tibżax tħammi ġan uniformijiet. Ġeja jew le, jekk ma tħaffifx għaddi kollox. Ejja, deċiedi. Go, go, go! Ale, ale, ale! Go, go, go! Ale, ale, ale! Ejja, ma' għalibni. ċensa il-ħossa li din is-saħħalina li, skur għalina s-sena. Għarabġa t-nħossa ħjar titla fuq id-maħmaħ naw il-ċeku t-istriħa xie taqbel ġannejna fanja ġirku taħmet u jkolla raġun. Jek għalit la moħjak wassalni ċester fani da. Għalax naw, biex n-uniformi. Jisja rasa fil-bieb mu. Go, go, go! ħad ma jistallina. Bil-mod maħsib meta l-pastizin. ċens, da mux affarijiet taċċajt, f'din il-borza u il-maskot t-tinta kontrina, inna xinna nisiqu ilhom. Pro għaset għalik, issa sanamlu bija. Ħanafdawa fidejk u trid iżommu moħbija għandek. Xenu? Mela t-ġennen, mela ħsib xi moħba tal-ħallelin. Le, ċens, għaw ħadd ma jħaddilu minn rasu li għaw moħbija Nancy. Nancy. U din minni din Nancy. Nancy, ċensinu, Nancy. Ħanafda fidejk u għahbija sew. Ejja law xbin, ta' mela ħsib nil-għed l-lakka ta' noħja. Issa di feħan ħabija jen. Jafna ġannina, t-nitta flilu, sajja l-lila. Feħan ħabija tej. Fil-kamra tal-bejt. Fil-kamra ti għaj. F'kamra. Iva, Nancy għandi idea tajba f'kamra ħanaħbik ikollok sodda lik bed and breakfast. Nancy, x'kamra toġbok? Wanna wait on the feduk ta' jkollok. Kontenta tkun bija. ċensi! T-tiġi ta' qalbi? ċet taħmel, xerbejt, emġo? Xej, ma ħabejt, għax Flavia batitni biex nitċekja s-semmet ċoħoz, imma ma kienaw xej, ta' miftuħa bifta laqta, mem xej. Dak kollox! Żgur, xej, mem xej. Meliġ li bostok ma bifta barra xnaġan naqaslek mis-salarju. Ejja! Tux nofs ras, u xkull kedda nieħu miegħek. Intu Maurizio veru tagħmlu li sbaħ kopja. Good morning. In a minute. Cenzino! Good morning. May I help you? Good morning. I would like a room single, bed and breakfast, please. Tox tinkwita Flavia, u hekk għandek iċ-ċavetta tal-kamra numru 108, imperċaw l-est. Good. Can I have your documents, please? Thank you very much. So, Miss Nancy Smith, room number 108. And this is Censino the porter. Chance, ejna fil-bagalja kjoġbok. Hello, this way please, follow me. Thank you. Good day. Iva, follow him, il-ġenna jtellak. Instraħajt jew. Istriħajt, ċem beda jonħor. Darba minnom qabad li dejja, li fjajat ole, ma bedix, ħallini triġamina. Bonġi, għandek xie tralina? Għandi traddirizzata li signorina ġikaċċattolo. Grazzi. Grazzi, bonġu. Il-ġurnata tajba. Tantiħor. Come in, madam. This is the room. We have a very nice room here. You see, we have the bed here, the chair there, the picture. Here, okay. Here, okay, yes. The sideboard, yeah. Oh, thank you. Pervert! No, I mean nothing. No. Okay. Silly porter. Maurizio fuq l-attak jaqbez uħed, xut jeskur jada! Ħamix bil-best Tajtni, sekonda tej blatta. ħasab tilak isfal mewt. Summijiet għox tilaba tal-bahdan. Isfel hemm l-affarijiet tistennewk. Inżel! Kollox sew.
Maurizio jixxutja, Maurizio jixxutja! Aziza Ġannina, mill-ewwel darba li rajtek bqajt affaxxinat. Int sirt id-dawl l-iskop uniku ta' ħajti. Irrid insir nafek, irrid niltaqa' miegħek għax saħħartni. Il-ħarsa ta' għajnejk tixet l-imħabba. Norqod u noħlom bik int kollox għalijek tixtieq niltaqa' u għamel fjura roża fil-vażun tal-mejda tar-reception. Ġu elle. Jekk di xi ċajta ta' Maurizio, ħażin għalih, u x'roża jrid dal-fjura. Hello, good evening. Good evening. How are you? Sweet? Awrofak! Silly porter. Why? I remember that. Awrofak! Awrof! Aywa! Li ma konx... Nancy! Nancy! Here, Nancy! Hey, il-papa! Ma Nancy! Hey, هذا مدين دين! يا خسرة نانسي! فوق فوق فوق! Xiex għalek ċens? Għanna turista taf tilab il-wrestling fil-lokanda. Jaw, intantak xi waħda minnhom jew? Jien, għattantak il-ġaħat kull waħda. Sittek la digram ċensew, lajċi xeba mek. Għarana l-ħad ċens kem ħanajtu. Viva t-tibdana! Ole! Go! Saċens uħsib murqot serraħ moħħo għaxillik. Fidejna jkun narħad. Ma jonqosna l-lik fidejna, ħjar mun fittex dik it-tiġieġa ġek jisibu xaħat tħol panik ħin jinqala. Dakxin. Meċ. Tazgol mux ta' ġurdien. Iwa, ta' ġurdien. Is-seki għabu d-għada sanità, s-sanam. L-lokanda kbira tant, għaw ġejta mena talba ta' fil-ħodu. Talba ċens, talba. Ejja, d-baxxa naqra ċens. Grazie l-birat ma xejt bizzejiet. Kif? Jawra ċen biex ukoll il-bira? Daħna ġurdin ċens, zgur daħna ġurdin, ejja. Ta' ġurdin ħa, ejja xum ċens. Ma daħmix ta' ġurdin ikun jek, daħmix ta' dinozauri daqsix fieħ. ċens, isma minni għada, isma minni, murat Mrs. Borch, għajġettik nassa, ġdik kolla ħata nassess, għax imdurija kolla ġurden dik. Lejli ħadd ma jgħaddini minn għajn il-labrata. Bonġu. Xwada li kif ħsatni, ġara xi ħaġa ser. Iva, nixtieq ninformakom li saret serqa fir-raħal tagħna u fuqha minn inkjesta speċjali. Serqa? Ix waħda din il-min u għajt? Lil-każin tal-futbol tal-Viola Stars. Serqulhom ħafna flus. Flus xejn kieku, iżda nserqulhom lil Nancy. Nancy, it-tifla ta' s-sit tal-każin. Sinjura, inti taddini minn għajn il-labra? ħatoqgħod tiċċajta ma' argument serju bħal dan? Għarek tibqa' sejrek kien waħlek multa. Jiena, u ma tarax ser, mela dawn affarijiet ta' ċajt. Le, serja ħafna. Nancy tiġi ġa maskot ta' tal-Viola Stars. U jekk inqabad minn ħadd is-sentenza tkun ħarxa ħafna. U ħallejtek, jekk tara xi ħadd suspettuż f'żani. Ħattiltek x'kaffa! Fejn? Fejnhom? Min ħadhom xi kwartina u kienu? Għandi bżonn ninkellmek Ġannina. X'inqala? Jekk mhux urġenti tgħidli x'għax qed infittex ħaġa importanti. Urġenti ħafna serqu lil Nancy. U torok it-turistat ma ksar ħaber rifset fuq l-adba tagħna saqgħod jiġi l-pulizija l-ambaxxatur pulizija jgħid inħal kollu Malta kollha ssirta. Le, mhux dik Nancy l-oħra. Għandna tnej. Tiġiġa tal-każin. Allah ħares jabdu minn saraqata xomlu l-ħabs jeħel. Jien minn qed il-Mawrizio tiegħi jaħasra biex joqgħod il-bot mill-annimali għax tant kemm hu żvinturat li fih żgur iwaħlu. Mela min jinqabad tunella ta' droga jeħel sena ħabs u da jħassra x'prova jitfal il-familja jitfgħu ħomru l-ħabs. Fejn mort int?
X'qed taħbi waraj? Xej, le, di, xej, batni Maurizio għalija, mej, xej. Int ma sarx tiġi ġawx? Tiġi, le, jien ma sarx tiġi, jien ma sarx tiġi, jaħsibni xi ħallil jien. Wara kollox, jien veġitarjan. Isti għajtek ma tistax tara koxxa ta' marax mex biex għabajnek. Isma fuq kollox, imnalla mux intraq ta' t-tiġiġa ta' għax min jinqabat li saraqa, il-pina kapitali se jagħtuh. Mr. Porter, what happened? What happened? Nancy! I am Nancy. Nancy is a chicken! Idiot! Why? Malfejja ġiġi li jek, xabin ħazin, ma jaħasri. Xġara dalla jad kollu ċens? Nassa! Nassa! Xalik, ħaġa. Issa nirranġa kien. Addio, mouse. Narak il-lejla fil-reception brigali mgweżwer fidejja għalik. L-aziz tijak ġu elle. Jak minna li ħriti daħħaq ċensinu malajn daħ, u ta' għax malajna ti l-sorpriza. Għaw xed taħmeli? Jek jisakrajt il-fantazma. Xed taħdi? Hawnhi, nsibtek fl-aħħar. Hemm x'għandek wara. Ħanara. X'inti taħbi, ħanara, x'għandek? Eħx waħda dik kif nassar fejn. Subaj kif ġibtuhom ħanar. Għax kienet fuq il-mejda u ma jisfaħ taħt il-mejda. Inġenju! L-aħħar ġejt sonna. Sonnu żgħar. Ħanara ħanini, juri ftit subaj. Iġebu aħmariet u taħt il-vitni l-mħajxa naħlel. Nancy? Fuq fejn, Nancy, ħabsa. Nancy? Fuq hija fejn, Nancy? Issa naraw min jitħaq l-aħħar ċens. ċens! Melint! Tara fih ġibni ta' ma kienx tiġiġa li mostra, tissa li ħajtu l-forka. U ħallik mill-forka ċens, fejn t-tiġiġa? Għamenni għal-form għan nofsinar. X'għamilt int? U xej, ħalbet mill-kamra u t-tiġri fil-lukanda. U jekk isiba xi ħadd ieħor, fittxa malajr kemm jista' jkun. You again, silly Porter. X'ittajlek ċens? Kemm jien simpatiku ħelu. ċens din daħbet fuqek u xi tkellmek u xi ħelwa. You're a pervert. X'qaltlek? Għalxel jien perfett. Din aħjar minn Nancy ċens. Nancy? Nancy t-tiġiġa. You Maltese are all idiots. ħelwa tokkorux. Mela veri tarani għawillum? Malet toħlom? Jek din ir-realtà? Le, mniex qed noħlom. Naseb dan is-servizz ħin kollu taħt il-kappa tax-xemx, ħaffiflek xi ftit moħħok. Le, intlab nintaw fl-ittra. Jien, il-ġiel tiegħek, il-gwardjan lokali. Xenu? Mhux ċansejnu kien? Int provajt tissaqli l-aziza tiegħi, aħra ma tipprovax għax multa fuq multa waħlek. Min? Jien noħodlok il-dik, mela vera ħfiflek moħħok gwardjan. Għana sibt, tiġi ġabħal din għallu għana raħat kordon blebi patata maċ maħħa. Melem til-ħallil? Maurizio, laqqas li konna mifnija bid-dej ma konna nisirqu kreatura għall-ikel u inti ħasra mort tisraq għal din l-innoċenti. Le, ħasra, jien innoċenti u xbjara ċens innoċenti.
Jien? Le, jien ma nafx xejn. Flavia! Maurizio, qalbi ħasra li kiku għat li konnu dok tikol ximkien xi restorant. Et najdilkom li jien jaħasra innoċenti! Issa dak jgħidu l-assa qoddim is-surġent. Aqla, imxi ħammorru. Jien innoċenti, u da sekk!